Il-Ministeru għall-Isport qassam 1.7 miljun euro bejn 112 laqda sportiva bħala għajnuna mill-Gvern permezz ta' Sport Malta lill-atleti u l-sportivi biex jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet u f'impenji lil hinn minn xtutna. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima qal li dawn lotjiet jippermettu lill-laqdiet sportivi biex ikunu f'qagħda aħjar sabiex l-atleti u l-sportivi fid-diversi dixxiplini sportivi li jirrappreżentaw ikunu jistgħu jieħdu sehem f'avvenimenti sportivi internazzjonali. Kelma lill-Gvern u kommess li jkompli jżid it-turiżmu sportiv lejn Malta. L-istrateġija tagħna minna enfasi fuq dik li hija infrastruttura sportiva xi ħaġa li hija viżibbli u qed titgawda diġà mill-atleti tagħna u minna anke enfasi fuq dik li hija l-investiment dirett fl-atleti u anke dik li hija parteċipazzjoni internazzjonali l-istess atleti. Partiċipazzjoni li tgħin f'dak li huwa turiżmu sportiv imma anke partiċipazzjoni li tgħin f'dak li huwa l-livell li dejjem qiegħed jitjieb sena wara l-oħra tal-atleti u l-isportivi kollha tagħna. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kotajjar stqar li l-assistenza mogħtija minn Sport Malta tkopri 3 skemi. L-assistenza lill-atleti paralimpiċi biex jixtru equipment, l-assistenza għal clubs u 120 klabb assoċjazzjoni sportiva biex ikunu jsifru barra l-pajjiżi u sem f'kompetizzjoni internazzjonali, kif ukoll l-assoċjazzjonijiet il-Bed Night Scheme li jġibu kompetizzjonijiet Malta. Il-fondi ġew ippreżentati feluq konferenza annwali li ttellat minn Sport Malta f'lukanda ewlenija fil-Furjana.